L-ewwel ta' Mejju, jum il-ħaddiem u jum l-sħubija tagħna fl-Unjoni Ewropea. Imorru flimkien għax fl-aħħar 11-il sena il-ħaddiema Maltin u Għawċin infetħulhom bibien kbar għal opportunitajiet ġodda. F'setturi ġodda li fi ftit żmien saru pilastri tal-ekonomija tagħna, il-gaming, is-servizzi finanzjarji, l-avjazzjoni li llum iħaddmu l-eluf. Kemm hu sabiħ li jinħolqu setturi ġodda għax jinħolqu impjiegi ġodda u għax joħolqu aktar ġid. Imma għandna naraw li mill-ġid li noħolqu igawdi kulħadd, speċjalment pagi aħjar u kundizzjonijiet aħjar. Għatawn wisq ħaddiema li jitħallsu pagi baxxi jew li jaħdmu f'kundizzjonijiet ħżiena, prekarji. Dawn għandhom igawdu mill-ġid ukoll u mhux jibqgħu l-art. Sa sentejn ilu, il-paga medja kienet tiżdied 500 euro fis-sena. Iżda fl-aħħar sentejn il-paga medja żdiedet anqas minn 200 euro fis-sena. Għalhekk in-nies qed iħossu qafsa fuq il-paga. Fl-aħħar budget ingħatat lanqas żieda f'dawn l-aħħar 30 sena, 58 ċenteżmu biss. Dan mhux tqassim ġust tal-ġid. Min qiegħed fuq pagi baxxi għandu jingħata sem aħjar mill-ġid li qed noħolqu. U mhux tinħoloq differenza bejn min igawdi ħafna u min baqa' hemm taħt. Dan hu l-impenn tagħna. Pagi tajbin għal ħaddiema tagħna f'ekonomija ta' kwalità u soċjetà ġusta. Iva, ejja nkomplu noħolqu l-ġid, imma ejja naraw ukoll li l-ġid li noħolqu jitqassam bejn kulħadd b'mod ġust.